Fil-jum tas-Sibt, il-Gżejjer Maltin intlaqtu minn riħ qawwi li saħansitra f'xi waqtiet il-qawwa tiegħu laħqet dik ta' Riefnu jew Forza 8. Minn filgħodu kmieni l-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Ħalluqa ħareġ twissija oranġu li r-riħ se jkun qawwi ħafna. Twissija oħra kienet ukoll dwar l-għoli u l-qawwa tal-baħar. Fil-fatt is-Sibt wara nofsinhar il-kumpanija Gozo Channel ħabbret li minħabba riħ qawwi waqfet is-servizz tal-vapuri bejn il-portijiet tal-Imġar u ċ-Ċirkewwa. Aktar qabel huma kienu qed jaqsmu l-fliegu mir-rotta ta' wara Kemuna. Il-Fast Ferries ukoll waqfu jaħdmu bl-operat mistenni jkompli il-ħadd wara nofsinhar. It-twissija ta' riħ qawwi fuq is-sit tal-Uffiċċju tat-Temp għandha għaddejja sa tard il-ħadd filgħodu u jdur mill-Majistral wara nofsinhar. It-temp fil-jiem li ġejjin se jkun ukoll ikkaratterizzat minn maltemp bosta ġranet se jaraw ħalbit tax-xita u anke riħ li jlaħħaq il-Forza 6. Intant intervent fuqtu mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili wassal biex jitneħħa periklu serju li kien hemm fil-qalba ta' San Ġiljan fejn ħġiġġa ta' gallerija kienet se taqqa' fit-triq minħabba r-riħ qawwi. It-triq minnu fih ingħalqet mill-pulizija sabiex ħadd ma jgħaddi minn taħt il-gallerija.